Il-qasam ta' turizmu f'pajjiżna għadu qed jissielet biex b'xi mod jerġa' jieqaf fuq saqajh wara d-daqqa devastanti li ħa kawża tal-pandemija. U fl-istess waqt l-Awtorità tat-Turiżmu qed ħejji biex tagħmel nefqa ta' miljuni ta' euro fuq attività biex jinġibu l-LOL Surprise Dolls. Persuni li jaħdmu fil-qasam turistiku jinsabu rrabjati ferm għal mod kif il-gvern qed iberba il-flus fuq attività kummerċjali li mhu mistenni tattira l-ebda tip ta' turiżmu fil-waqt li huma qed jitħallew jitħabtu biex iżommu rashom il fuq mill-ilma u ma jitilfux dak kollu l-investew tul is-snin. B'din l-attività tal-pupi iddandan ħafna DJ li issa qed imexxi d-digital marketing tal-MTA Lionel Ġerada, b'ritratti fuq Facebook fejn jidher flimkien ma' dawn il-pupi li se nġibu f'pajjiżna u li għalihom il-Maltin se jkunu qed iħallsu l-miljuni fi sponsorship. Nies intiżi fid-destination marketing għallulna li dawn il-pupi mhux se jħallu l-ebda qlieħ lil pajjiżna u mhux se jattiraw l-ebda turiżmu. Meta Net News beda jiżvela t-taħwit u d-berbiq li qed isir mill-gvern f'qasam li jinsab arbtejh, kemm il-Ministru Clayton Bartolo, kemm il-Prim Ministru, kif ukoll il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità tat-Turiżmu Johan Buttigieg baqgħu ħalqhom magħluq dwar dan kollu. Intant dan l-istazzjon jinsab informat li Roderick Bartolo li ismu der fil-Paradise Papers bat ta' kumpaniji li għandu fismu ingħata kuntratt biex jiżviluppa l-website il-ġdida ta' Visit Malta. Fl-imoddi l-awditur ta' wħud mill-kumpaniji ta' Roderick Bartolo kien propju Clayton Bartolo, illum Ministru tat-Turiżmu. U inċidentalment l-istess persuna li llum taħtu taqa' l-awtorità li qed tagħti l-eluf lil Roderick Bartolo.